lek video xi ħaġa stramba. Iva, very stramba dik. Għax jien nittrejnja ġol eliqi, ġifieri bil-ġebel. Jien ma trejnjax il-ġim, jien qatt ma mort ġim f'ħajti ta' qatt ma mort. Jien imma ġol eliqi u nsib xi ġebla u nerfawhom u nollihom u hekk u nittrejnja. U dakinhar kien hemm ġebla enormi hekk u nagħmel flip, boulder flip, neqleb il-ġebel, il-ġebla kbir. U libta u ħadd il-video, ma kontx naf, ġara dak. U tal-mut eżastru għamilli xejn dakinhar. Tal-mut eżastru totali għamilli xejn tal-video. U kien hemm in-nies jikteb daw x'inhu ma tawn mas-sajk, daw x'inhu ma fil-video. Kien hemm ma nafx. Ħaġa sawda. Issu spirit jew ħares jew ma nafx skin jew alien ma nafx alien. Sparish bum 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 meta kont qed nolli wieħed, tnejn u mbagħad tlieta. Hekk, fil-video, hemm il-video. Du għalek kif nista'. Ma nista' forsi jinniżlu mirkom. U x'ħsibtek wara dak? Qatt ma rajt xi ħaġa hekk f'ħajti, xi ħaġa stramba. Jiġifieri qatt ma kellek esperjenzi paranormali. Kombinazzjoni kien hemm video ieħor ta' xi ħadd ieħor kien security guard. U l-istess ħaġa rajt fil-video u batuli għalli tajn dak għal-maddu fi l-istess. U fejn kont post? Dak il-bewd kien l-ieħor. U le, jien kont fejn l-iskan, issa, l-iskan ġdejt. Il-bypass tal-Bilku Kara. Naħa l-oħra, fejn qabel l-isptar dak. Nara, hemmhekk. Astja, ġifieri mhux il-bot minnhom. Stamp, u kien hemm il-ħajt tas-sejjem, u kien hemm dik il-ġebla enormi u l-libta. U għat li kontet nafa, għamlu għarajtu. Klieta kienem, naħseb, klieta. Mhix ġriden żgur, ġriden ma jaħdmux. Jiġri jisu fast as light, U ma bditax kurzita xistaw ikunu qatt ma fittixt fuq. Fittixt, imma qatt ma sibt xi ħaġa. Dak biss, wieħed mill-belt kien security guard u ħa video u l-istess ħaġa kien hemm il-bib. U kien hemm daw mhux fast daqshekk pal tiegħi, imma hekk. Ma nafx jien. Le vera stramba kif rajta kont battuli inti. U dak xi mistax le. Iktar minn 10 snin ilu dak. Dak xi 11 sena ilu, jew iktar. Li ħadd inti. Li batulek dakinhar. Dak li tiegħi. Ejja. Imma lieħor m'elux ta' lieħor xi sena l-oħra. Kollok. Batulek il-żewġ videos naħseb. Imma fuq il-Facebook liħor ma ħassartu kont. Istja, kien sebuħ jaħasra, forsi għadu fiċċetti. Issa neġene barlek, għandi ta' zammejtu. Ovvjament, zammu xaħġa stramba. Għatma rajt xaħġek. Għatma ma esperienza.